Il-Pulizija fiskit totali dwar l-iskandlu marbut mal-iskema tal-beħ tal-passaporti. Dan hekk kif il-korp ma jridx jikkummenta jekk hux qed jinvestiga jew le lid-ditta ta' avukati Ketkuti Kawki wara r-rivelazzjoni tal-aħħar jiem. Meta mistoqsi jekk hemmx investigazzjoni għaddejja, kelliem mal-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-korp ma jistax jikxef ebda informazzjoni dwar investigazzjonijiet li jkunu qed isiru. Dan sabiex ma tkunx ippreġudikata l-investigazzjoni. Min-naħa tagħhom Ketkuti Kawki qed jgħidu li kien hemm traduzzjoni ħażina ta' dan id-dokumentarju li oriġinarjament kien imxandar bil-Franċiż. Fi żviluppi oħra l-erba' li għadda kienu ċirkulati fuq il-midja soċjali ritratti li juru boros ta' dokumenti imqattajn quddiem l-uffiċċju tal-kumpanija ta' Ketkuti Kawki. Ikkuntattjati minn The Times of Malta dwar il-kontenut ta' dawn il-boros kellem mal-kumpanija qal li m'għandu xejn xi jżid. L-istess ġurnal jinsab informat l-uffiċċju legali ta' Ketkuti Kawki reġa' fetaħ b'mod normali u l-ebda uffiċjal tal-Pulizija ma der fil-bini. Mistoqsi biex jiddikjar jekk il-kumpanija ġiet ikkuntattjata mill-Pulizija wara li der dan id-dokumentarju Franċiż, kellim tal-kumpanija ma weġibx. Ħafna kienu xokjati b'dak li żvelaw il-ġurnalisti Franċiżi li produċew il-programm Enquête Exclusive ta' 22 ta' Settembru u li kixfu dak li huma sejħu rabtiet miqrib li hemm bejn aġenti tal-iskema tal-beħ tal-passaporti u membri tal-kabinett ta' Muscat. Rappreżentanti tad-ditta legali Ketkuti Kawki inqabdu b'kamera moħbija jikkummentaw dwar il-manuvri tagħhom biex ibijaw il-passaporti bl-iskema tal-IIP u kawża ta' dan il-kumpanija spiċċat bil-liċenzja tal-IIP sospiża. Dwar dan il-każ l-Oppożizzjoni kitbet uffiċjalment il-Kumitat għal Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament sabiex minnu fih jinvestiga dan l-iskandlu.